Idwal u koloriti u tiżjin ieħor spiss jintużaw biex idħlu lin-nies fl-atmosfera tal-miliet. F'dar f'Bormla ltqajna ma' Pawlu Żammit li ilu jagħmel il-fanali tal-miliet sa minn xkunitu. Meta staqsinek kif bdiet din in-namra, għalilna li beda ma' missieru li dejjem kien jerma d-dar skont il-festa li tkun ġejja. Spjegalna kif il-fanali huma uniċi u magħmulin minn materjal riċiklat fosthom il-kartun u plastik tal-files. Spjega wkoll kif il-proċess jibda mill-kartun irqiq li jinqata' b'xafra fina. Imbagħad jintuża plastik riċiklati kulurit biex joħloq dawn il-fanali meravigliużi. Pawlu Żammit saħaq kif ix-xogħol jirrikjedi preċiżjoni assoluta li tgħallem jipperfezzjona ma' żminijiet bħala mastru daxxa. Tenna kif dan it-tip ta' xogħol jirrikjedi immaġinazzjoni u kreattività u ħeġġeġ li kull familja tipprova toħloq xi ħaġa simili. Li tagħmel inti pereżempju tagħmel xi gallerija t-twieq il-portelli tagħha b'da t-tip ta' disinni ara xi xmieli jew inkella xi spy window, hekk spy window f'xi bieb tagħmilha da d-disinn xi ġimini kollok. Il-messaġġ li xtaq jagħlaq bih is-Sur Żammit u li minn flok wieħed jixtrihom minn fuq l-iskaffa biex jeħles u iktar xiera li wieħed jagħmilhom hu jew mal-familja u li sbaħ ħaġa ili dawn il-fanali jitgawdew frott ħin ta' kwalità u l-kreattività tal-individwi.